5 ġimgħat, 76 mużiċist, 30 kunċert u 155 biċċa ta' mużika. Dan hu dak li se joffri lill-pubbliku il-Victoria International Arts Festival illi għas 27 sena se jittila bitħejja l-festa ta' San George fir-Raba ta' Għawdex. Għana sewra kultura għolja l-festa ta' San George. Didde kienet l-idea illi anke flimkien mal-festa kif nafuha aħna, ġifieri festa ta' briju, żbuħija u kreatività kbira fuq kull livell, ikollna ndaħlu din id-dimensjoni ġdida. Dan il-festival huwa l-iqdem tat-tip tiegħu f'Għawdex u wieħed mill-aktar stabbiliti fil-Gżejjer Maltin. Ħajkollna fost oħrajn żewġ kunċerti, waħda tal-vjolin, il-kunċert famuż ta' Mendelssohn, illi ħaniftħu bih il-festival tagħna fit-Teatru Astra fl-14 ta' Ġunju. Imbagħad ħajkollu kunċert ieħor ta' Sulmast Joseph Vella darba għal klarinett li ħajkun imbagħad jagħlaq bih nagħlqu il-festival tagħna id-darbtejn bil-parteċipazzjoni tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Il-kunċerti kollha huma mingħajr ħlas u jittilgħu kollha kemm huma minn volontira dedikati. Don George spjega li r-raġuni wara dan huwa biex ma jkunx hemm barriera ta' flus bejn is-sbuħija tal-mużika u d-dimensjoni edukattiva li joffru. U dan ma ninsewx li daħħat mħallas għax dan ma ġibx inti solist gbej minn barra u tħassu kif jixraqlu, għax ikun kunċert għal biss sej, imma dan kollu bil-qawwa tal-ħbiberija u jaraw f'Għawdex xi ħaġa li ma jux jaraw f'pajjiżi oħra, dan is-sabaħ aħna ma nindunawx. Għax aħna qed ġofija qegħdin, imma jammiraw ma dan l-entużjażmu kbir, dan is-sens ta' mħabba kbira lejn il-mużika. Il-Victoria International Arts Festival se jibda l-ġimgħa 14 ta' Ġunju u jintemm it-tnejn 15 ta' Lulju.